Insellmilkom, illum it-3 ta' Novembru, il-Knisja tfakkar lil San Martin de Porres, reliġjuż. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu il-parabbola tal-mistednin li jirrifjutaw l-istedina għat-tieġ tar-re għaliex ipoġġu l-interessi tagħhom qabel tiegħu. U aħna kemm il-darba poġġejna l-interessi tagħna l-ewwel. Mulej, mexxini fi triqatek u minn kull biża' eħlisni. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Il-3 ta' Novembru il-Knisja tfakkar lil San Martin de Porres, Quddies żagħżugħ simpatiku li jgħix fis-seklu 16 ġewwa l-Peru. Missieru kien Spanjol, ommu kienet mara ta' nisel Afrikan. U peress li kien ta' razza mħalta u kien ukoll illeġittimu għaliex missieru ma setax jiżżewweġ lill-ommu minħabba l-kundizzjoni soċjali, ma setax jiġi milquh fl-ordni Dominikan bħala patri, imma bħala terzjarju. Il-ħajja tiegħu kienet ħajja mmarkata bid-diskriminazzjoni. Bata ħafna għaliex kien ta' razza mħalta u kien illeġittimu. Tgħallem is-sena tal-barbier. Dak iż-żmien il-barbiera kienu wkoll il-kirurġi. Kienu wkoll dawk li jagħtu xi terapija jew xi taħlita, xi mistura biex wieħed ikun jista' jfieq. Meta mbagħad il-Patri Dominikani talbuh jaħdem fil-portinerija, Martin de Porres wera kemm kellu qalb kbira. Kien devot ħafna tal-Ewkaristija u mill-adorazzjoni tiegħu ta' Ġesu Ewkaristija il-qalb tiegħu kibret ħafna fl-imħabba lejn il-proxmu. Ħafna nies kienu jmorru il-kunvent mhux biex jiltaqgħu mal-patrijiet, imma biex jiltaqgħu mal-purtinar, biex jagħtihom xi mediċina, jew inkella jgħinhom f'xi mart li kien ikollhom. Il-Papa Pawlu VI iddikjara lil Martin de Porres patrun tal-barbiera minn baqalu x-xahar. Jifhem kemm importanti l-barbier, u anki minn baqalux ħafna. Għalhekk nitolbu għal din il-kategorija ta' nies li aħna nafdawlhom lil rasna. Huma nies li jistoqilhom mhux biss il-fiduċja tagħna, imma llum fil-festa tal-patrun tagħhom anke t-talb tagħna. U nitolbu għal Peru. U wieħed mill-ewwel qaddisin ma' Santa Rosa ta' Lima, San Martin de Porres, ta' din l-art għalina l-bot, imma għandna wkoll missjonarji Maltin u Għawċin fil-Peru. Nselmu din l-art missjonarja. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nafdaw fl-interċessjoni tal-qaddisin. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int għaddejt lil San Martin de Porres mit-triq tal-umiltà biex wassaltu għall-glorja tas-sema.
Għamil li ngħixu fuq l-eżempji sbieħ tiegħu biex jistoqilna li tollina miegħu fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Filippin. Ħuti, aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. U li għad li kellu in-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. Sar jixbaħ il-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinslu għall-kubtejhom u kull ilsien jistqar. Ġesu Kristu hu l-mulej, għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Ngħidu flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Irrott il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu, jieklu l-fqajrin u jixbaw. Ifaħru il-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem. Ngħidu flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu ir-razzezz kollha tal-ġnus. Għax tal-mulej jissaltna u fuq il-ġnus isaltan, lilu iqimu l-bnedmin. Ngħidu flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru il-sidi lin-nisel li għad jiġi. Ixandru il-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet. Dan għamlu il-mulej. Ngħidu flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħħom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda meta semgħuh jgħid dan qalu ħini min jiekol il-ħobż fis-saltna ta' Alla. Iżda hu wieġeb. Wieħed raġel għamel pranzu kbir u stieden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel bagħat lill-qaddejja tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom: ejjew, għax ġa lest kollox. Imma l-koll xorta waħda bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu xtrajt għalqa u jeħtieġ li mmur narah li tolbok tadirni. Ieħor qallu xtrajt 5 żwieġ barrin u sejjer nara x'jagħtu li tolbok tadirni. Ieħor qallu iżżewweġt għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura għand sidu u qallu kollox. Is-Sinjur b'korla fuqu qal lill-qaddej tiegħu: ħaffef, oħroġ fil-pjazzett u triqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra u l-matuba u l-omja u t-sopob. Il-qaddej imbagħad qallu:
Sar kif ordnajt, Sinjur, u għatem il-wisa. Għal is-sit lil qaddej. Oħroġ fil-modijiet u fl-eliqi u ġiel lin-nies tidħol ħalli daħri timtela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jduq l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej li fih. Ħini min jiekol il-ħobs fis-saltna ta' Alla. Din hija beatitudni li ma jgħidix Ġesu imma jgħidha wieħed mill-mistednin għal-ikla li fiha kien hemm ukoll mistieden Ġesu. U Ġesu jieħu din l-opportunità ta' din il-beatitudni ħini min jiekol il-ħobs fis-saltna ta' Alla biex jirrifletti fuq il-fatt li aħna mistednin, il-bnedmin kollha mistednin għal dan il-pranzu kbir ta' mħabba li jagħmel il-mulej, imma kultant distratti. Il-mulej ikompli jgħidilna ejjew għax ġa lest kollox. Imma tentazzjoni tal-ħajja tkun li aħna nedew bl-akkwisti li nagħmlu, jew nkella bl-imħabbiet kbar u żgħar tagħna u ninsew lilu. Ninsew li qed jistidinna għall-ikla tat-tieġ ta' ibnu, għall-ikla tal-imħabba. Mhux ta' bxejn aħna qabel it-tqarbin f'kull Quddiesa infrakru dik il-kelma qaddisa, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. Ħenjin dawk li huma mistiedna. Waqt li l-beatitudni l-barka li jgħid dan il-mistieden hija ħini min jiekol il-ħobs fis-saltna ta' Alla, aħna nfakru li anke li tkun mistieden hija barka. Ħenjin aħna li aħna mistiednin. Imma li tkun mistieden mhux biżżejjed. X'se tagħmel bl-istedina? Il-ħadd semmejta din il-ħaġa ma nerġa' insemmija aħna il-Maltin u l-Awċin għandna mentalità ukoll orjentali fuq l-istedin, jekk nistiednek u inti la tirrispondi la tibgħat rigal biex inqas tiġi, inżomma fil-komma nieħu għalija. Issa aħna li fl-istedin ta' bejnietna noħduha daqshekk bi kbira meta xi ħadd jonqosna waqas jirrispondi għall-istedina. Nistgħu nifhmu wkoll il-mulej li jistedinna għall-ikla tal-imħabba tiegħu kemm jiddispjaċih meta aħna ma nagħtux kasu. Il-mulej huwa ġenerus, jistieden lil kulħadd. Imma il-min jiġħad l-istedina jaffrontaħ bid-deċiżjoni li jkun għamel. Jew nitolbu l-grazzja anke bl-interċessjoni ta' San Martin de Porres biex aħna li aħna mistednin għall-ikla tal-mulej ma warbux l-istedina. Et naħseb tant nies pereżempju li ilhom ma jersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u tqarbin tgħiduli qegħdin f'nofs pandemija. Imma hemm tant mezzi biex aħna nisimgħu il-kelma ta' Alla, nsegwu anke trasmissjoni nofsija 3/4. M'għandniex dan iċ-ċans. Ir-risposta hija f'idejna. L-interċessjoni ta' San Martin de Porres illum nitolbu għal daw kollha li jħossuhom diskriminati fil-ħajja. Martin de Porres bata ħafna li kien tifel illeġittimu, kien ukoll ta' razza imħalta u għalhekk sab tfixkil kbir f'ħajtu, imma hu kif tajt anke t-talba tal-Knisja
għażel it-triq tal-umiltà. Nitolbu dan id-don kbir li jagħtina paċi kbira. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll tħenna l-ħutna li huma morda bil-Covid, tieħu ħsieb dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom lill-awtoritajiet tas-saħħa, lill-awtoritajiet tal-istat, biex il-mulej jagħtina l-grazzja neħilsu minn din il-burraxka m'għandhomux. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inti tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil-ħutna li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi b'mod speċjali dan ix-xahar iddedikat propju għal talb speċjali għal ħutna mejtin. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja għazza kollha tiegħu. Mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' San Martin de Porres iħolluna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid ieħor ħliefek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewwiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha inti terġa' ssejjaħ lil bniedem għal quddusija li fiha sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabblu l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Martin de Porres u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna rridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi.
iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla qiegħda fit-triq ta' mħabbtek, fuq l-eżempju ta' San Martin de Porres. U kompli l-opra tajba li bdejt fina, sa ma temma l-jum ta' Kristu Ġesu ibnek, li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lil-Alla.
Nofru dan ir-Rużarju b'suffraġġju tal-eżis mejtin tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, iddaħannix fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija, Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Qobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikuli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, affridna d-nubietna bħalma nafru l-minoħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nonfqu f'dan arbit ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Tlob għalina Quddiesa Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minoħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidifuq. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina,
mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tana, Missier etern Alla, hen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, hen għalina, Spiritu qaddis Alla, hen għalina, Trinità qaddis Alla wieħed, hen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-ħaġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollo kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnista minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, en għalina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawru dejjem is-saħħa fir-ruħu fil-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija, inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kodint il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u intlaqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni id-direttivi għal ħarsin tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, l-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Infakru wkoll li d-dispensa mill-obbligu tal-Quddies għadha fis-seħħ. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq in-numru tat-telefon 21 241 281. Grazzi bil-qudiem tal-ġenerożità tagħkom. Nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Insellmilkom.